Il-grupp tal-Istati tal-Kunsill tal-Ewropa kontra l-korruzzjoni, il-Greco, bbaża r-rapporti tiegħu fuq il-fatti u mhux fuq l-impressjonijiet jew affarijiet mingħajr sustanza. Dan qalu l-imħallef Mari Marcela li kontradixxa dak li qal il-Prim Ministru Joseph Muscat fl-aħħar jiem fejn allega li r-rapport Greco huwa bbażat fuq dak li qalet il-medja. U hekk kif spiċċa daru mal-ħajt anki ponta subajh li l-oppożizzjoni li kellha x'taqsam ma' dan ir-rapport, xi ħaġa li issa ġiet imgidba mill-imħallef Marcela li hu l-President tal-Greco. Waqt li kienet jindirizza Kungress Internazzjonali, Marcela insista li fir-rapport il-Greco dejjem ħares b'mod fatwali lejn dak li jkun qiegħed iseħħ fil-pajjiż konċernat. Huwa sostna li x-xogħol li jagħmel il-grupp tiegħu huwa xogħol imparzjali u espert u dan hu dak li jagħti s-saħħa l-istess rapport li jkun ippubblikat min-naħa tagħhom. Marcela qal li l-pariri li r-rapport jagħti għandhom jiġu implementati minn kull stat membru. Fost il-konklużjonijiet tiegħu ir-rapport Greco jgħid ċar li s-sistema tal-qrati f'Malta tinsab f'riskju li tispiċċa paralizzata. ċertu istituzzjonijiet huma kważi bla valur u jeżisti nuqqas ta' strateġija fejn jidħlu standards għal ministri u nies tal-gvern. Il-Greco jagħmel kritika ħarxa għal positions of trust li ħoloq il-gvern preżenti, kritika nuqqas ta' azzjoni min-naħa tal-pulizija u tim diversi allegazzjonijiet serji ta' korruzzjoni. Jitkellem fuq il-bżonn li jinbidel il-mod kif jinbdew investigazzjonijiet kriminali fil-konfront ta' uffiċjali tal-gvern. Jirrimarka li l-inkjesta tista' tinbeda fuq suspett raġunat u mhux biss jekk ikun hemm evidenza mal-ewwel. Jenfasizza l-ħtieġa li fil-korp tal-pulizija ikun hemm tmexxija indipendenti u newtrali. Isemmi nuqqas ċar ta' miżuri kontra l-korruzzjoni u jgħid li fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni mhux qed jidhru r-riżultati.